Il-Gvern flimkien mal-Fondazzjoni Jean Antide issiġillaw ftehim li se jsaħħaħ is-servizzi ta' counseling fil-komunità dan b'investiment ta' aktar minn 160,000 euro. Din il-Fondazzjoni toffri servizzi ta' appoġġ għall-individwi u familji vulnerabbli li jkunu għaddejjin minn żminijiet diffiċli bi problemi li jvarjaw minn dawk ta' saħħa mentali sa' vjolenza domestika. Sa mitwaqqif tagħha l-Fondazzjoni tat is-servizzi lil 5,400 ruħ u aktar minn 3,400 familja vulnerabbli. Il-Ministru Michael Falzon stqar kif dawn il-fondazzjonijiet jagħmlu ħafna ġid li ma jidirx u li qed jagħmlu differenza kbira. Fakkar kif fost il-maġġoranza ta' dawn il-każijiet it-tfal jispiċċaw l-ikbar vittmi u għalhekk saħaq li l-Gvern irid isaħħaħ is-servizzi. Il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni Nora Maċċello laqet il-ftehim li jserħilhom moħħhom għat 3 snin li ġejjin. Il-ftehim tal-lum ikopri parti mill-operat ta' ċentru Antida ħal-Tarxin ma jkoprix kollox, imma jkopri parti sostanzjali li għalija nirringrazzjaw ħafna l-Ministeru għall-Familja, Drittijiet tat-Tfal u Solidarjetà Soċjali għax bekk nistgħu norqdu moħna mistrieħ li għalmenu għal 3 snin għandna fondi għal parti mill-operat. Dan il-ftehim se jassigura l-ingaġġ ta' żewġ social workers oħra sabiex ikunu jistgħu jagħtu dan is-sapport. Is-Sur Lorenza Ġus, ħaddiem soċjali tal-Fondazzjoni qal li xogħolhom ivarja ħafna u huma joffru servizzi kemm lill-vittmi u lil qrabathom. Aħna ma naħdix over mill-rol tal-individwu jew nkella minn tal-familja, però is-sapport tagħna jgħinhom sabiex jew sibu impjieg, jew nkella sabiex ikunu jistgħu jsibu xi post fejn jistgħu jgħixu, jew nkella ikollhom xi ħtieġa ta' xi għajnuna biex joħorġu mill-vizzi differenti li jkollhom jew tal-logħob jew tal-droga. Aħna nissapportjawhom f'dak l-aspetti.